L-ispazju mhuwiex biss rockets u astronawti, lanqas post li jistgħu jesploraw biss pajjiżi kbar, imma huwa parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum, anke jekk forsi dan ma jidhirx. Dan jista' wieħed jarah mill-osservazzjoni li tagħmel id-dinja, fejn tiġbor informazzjoni u dejta minn satelliti li jagħtu informazzjoni mhux biss fuq l-ippjanar urban imma anke fuq l-agrikoltura u trasport fost oħrajn. U dan anke se jgħin lil pajjiżna bħala parti minn strateġija ta' diversi snin li se tgħin tistabbilixxi s-settur tal-ispazju f'pajjiżna u li għalih Malta iffirmat ftehim mal-Aġenzija Spazjali Ewropea biex ingħaqdet fil-pjan ta' kooperazzjoni bejn l-Istati membri. Fil-fatt l-Aġenzija Spazjali Ewropea nediet it-tieni sejħa għall-offerti għal Malta f'dan ir-rigward. Sejħa li miftuħa għas-settur privat u anke pubbliku lokali, inklużi istituzzjonijiet akademiċi biex iwettqu attivitajiet ta' riċerka u żvilupp relatati. Ir-riżultati mbagħad ikunu jistgħu jintużaw u japplikaw foqsma bħall-agrikoltura, fil-maniġġjar tal-kosta, fis-saħħa, fil-preservazzjoni tal-wirt kulturali u l-intelligenza artifiċjali. Din ir-riċerka se tkun qed tkompli tibni fuq ix-xogħol preliminari li beda jsir permezz tal-Fond għar-Riċerka Spazjali tax-Xjenza Malta f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Spazjali Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Kita Zopparditanti, enfasizza magħna dwar l-importanza li dan is-settur qed jingħata mill-Gvern. Aħna bħala Gvern qegħdin naraw ukoll li permezz ta' dan is-settur nibnu niċċa ekonomika ġdida għax nafu l-ispazju ekonomiku fejn tidħol l-ekonomija relatata mal-ispazju hemm opportunitajiet kbar.